Il-vjaġġ għal din il-klinika tal-għajnejn beda sentejn ilu meta 3 tobba Maltin telgħu il-Gwatemala biex joperaw l-għajnejn fiż-żona ta' Izabal li jieħu ħsieba l-missjonarju Awċi Dun Anton Grek. L-għajnuna ta' ħafna benefatturi, organizzazzjonijiet u kumpaniji stajna nixtru dan l-ekip mediku li jiswa fuq minn 30,000 euro biex ikonna servizz ta' klinika tajba ħafna hawnhekk ġewwa iż-żona tagħna. Franco Merċieqa, wieħed mit-3 tobba li telgħu biex jgħinu, qal il-kundizzjonijiet tal-għajnejn fil-Gwatemala huma l-istess kundizzjonijiet li jinsabu Malta, iżda minħabba nuqqas ta' kura, il-kundizzjonijiet jiggravaw ħafna. Jekk tgħid kataretta avanzata ħafna, matura. Jekk tgħid problema tal-kornea kollox avanzata, m'għandhomx kura, m'għandhomx trattament, allura ovvjament naqbduhom tard ħafna. U jkollok sitwazzjonijiet fejn qed tiltaqa' ma' pazjenti li m'għandhomx ċans li tfejjaqhom għaliex tant kemm l-affarijiet huma daħlu l-ġew li m'hemmx kura lihom. Dawn huma sitwazzjonijiet li ovvjament bi-klinik inti tista' teżamna l-pazjenti kmieni u taqbad il-problemi kmieni u tikkurhom u tipprevenilhom problemi li jistgħu jagħmlu bihom. Fil-klinika bħalissa qed jaħdem ma' speċjalist tal-għajnejn mill-Gwatemala stess li kuljum minn filgħodu sa filgħaxija jaraw il-pazjenti. Iżda l-pjan li jmiss u li barra l-klinika ikun hemm post xieraq fejn isiru l-operazzjonijiet u aktar tobba Maltin ikunu jistgħu jtejbu l-kundizzjonijiet ta' mijiet ta' nies fil-pajjiż. L-esperjenza hija unika u ġifieri hija bħal droga naħseb jien ġifieri once li tmur tibda tagħmel dan ix-xogħol ma tkunx tieqaf tagħmlu, però ovvjament jiena qed nikber fl-età u qed għandi konvint li l-affarijiet ħajkomplu għaddejn għaliex it-tobba l-oħrajn jiġu miegħi huma għadhom żgħar u nisperaw li nkunu nistgħu ninfluwenzaw tobba oħrajn biex forsi jitelgħu għadha pitada u nistgħu nagħmlu grupp li jolterna. Sissa f'żewġ żgħajjar mit-tobba tal-għajnejn Maltin saru l fuq minn 100 operazzjoni.